Ma tistax timxi wara l-mulej b'mod radikali u tinsa lil minnu fil-bżonn. Jew nagħmlu eżami tal-kuxjenza sew fuq il-qalb tagħna. Ma ngħidux ħaddieħor suppost jagħmel, imma jien x'nista' nagħmel u m'iniex qed nagħmel. Ġesu mbagħad jitkellem milli jekk tagħmel hekk tbieħ fil-ġid tiegħek tagħtih il-foqra jkollok teżor fis-sema. Ftakru x'imkien uħor Ġesu jgħidilna fejn hemm it-teżor qalbek hemm tinsab it-teżor tiegħek, fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Ġesu jridna li verament it-teżor tagħna jkunu allura qalbna tkun fih, ma biex teżor tagħna jkunu rridu jkunu ħielsa mit-teżori l-oħra. Irridu jkunu nies liberi, ma nisawx inkunu nies li aħna marbutin. Irridu jkun hemm din il-libertà fil-qalb tagħna. U allura importanti jekk trid li Ġesu jkun tassew il-ġawra tal-ħajja tiegħek, li Ġesu jkun tassew it-teżor tiegħek, x'qed tistenna biex tneħħi dak kollu li mhux Kristu. Imbagħad Ġesu jaraq billi jgħid ejja u imxi warajja. L-istadina fl-aħħar mill-aħħar hija din li inti tmur timxi wara Ġesu u ma taqafx fuq il-kmandamenti. U timxi wara Ġesu mingħajr ebda sigurtà, timxi wara Ġesu mingħajr ebda preġudizzju fuq ħadd, imma l-foqra jkunu verament fil-qalb tiegħek. Inti tmur wara Ġesu b'dan il-mod, tmur u tibqa' mixi warajja. Ġesu meta tgħid ejja u imxi warajja mhux tmur għandu ta' darba u taqaf hemm, però tidħol f'sens ta' mixja kontinwa li tibqa' sejra l quddiem minn mument għal ieħor. U ma tafx din il-mixja fejn sejra tieħdok. Kan ir-raġel insistej għal dan il-kliem ara swiċċu u telab qalbu maqsuma għaliex kellu bosta ġid. Araw insistej dan ir-raġel ġid li kellu u ma kienx raġel ħażin. Ma kienx raġel ħażin. Però il-ġid li kellu telfu milli jimxi wara Ġesu b'mod radikali. Jien naħseb li distiltant ħafna xi tgħid tas-sitwazzjonijiet tagħna llum il-ġurnata ħbib tiegħi. Kemm insibu nies li jgħidulek jiena nosserva l-kmandamenti, jien ma noqtolx fader, jiena ma nisraqx, il-mara ma naqlibilix, jiena naħdem nagħti s-sem tiegħi, inżomm nrabbi l-familja b'mod tajjeb, però toqgħodx tgħidli biex imur il-Knisja, toqgħodx tgħidli biex noqgħod naqra l-Evanġelu, toqgħodx tgħidli biex nitlob u nitlob ir-Rużarju. Għarak titosserva l-kmandamenti ma ma trix timxi wara Ġesu. Kemm aħna wkoll fi żminijietna nsibu nies li qegħdin jgħixu din ir-realtà tal-Evanġelu. U din ir-realtà eżistijej taħsbux li Ġesu se jibqa' sieket. Imma Ġesu se jipprovokana, Ġesu se jisfidana, Ġesu se imexxina fi triq il-ġusta u ma jiddejjaqx jagħmellek il-proposta isma' bih l-affarijiet li għandek. Ejja mxi warajja tħallix l-istess affarijiet tajbin li għandek jorbtu qalbek magħhom b'tali mod li jien ma nsibx aktar post fil-qalb tiegħek. Il-mulej jagħmilha eżistijej din il-mistoqsija lilek illum. Inti lest li tneħħi l-għana tiegħek biex timxi warajja, int lest li tċedi l-opinjoni tiegħek biex timxi warajja, int lest li titlef id-drittijiet tiegħek biex timxi warajja. Int lest li timxi warajja sas-salib sal-Kalvarju ħalli tkun miegħi wkoll fil-qawmien. Din il-kelma tal-eżistijej, l-qalba tagħha hija il-ħarsa ta' mħabba il-Ġesu.